Il-festa tal-Assunzjoni ta' Omna Marija hi festa li tnissel ferħ fil-qalb ta' kull nisrani. Għax turina li minkejja d-diffikultajiet u l-problemi li jinqalaw fil-ħajja tagħna nistgħu bħal Marija aħna wkoll naslu fejn waslet hi fis-sema. Marija ġiet imtella s-sema għax hi baqgħet dejjem fidila lejn dik l-iva li tenniet lill-Anġlu meta ħabbrilha li kellha ssir Omm Alla. Hi baqgħet fidila fit-twellit ta' Ġesu far imwarrab. Fil-ħarba lejn l-Eġittu waqt li Erodi kien qiegħed ifittex lil ċkejken Ġesu biex joqtlu. Sal-Passjoni fejn insibuha wieqfa taħt is-salib. Marija dejjem baqgħet soda. Jekk bħal aħna nibqgħu lejali lejn l-iva li tajna fil-Magħmudija u rġajna ġeddidna fis-sagrament tal-Krisma tal-Isqof, aħna wkoll bħala xi darba mmorru ngawdu l-Alla. Għalhekk il-festa tal-lum tnissel fina ferħ. Hi sinjal ta' tama u għajn ta' inkoraġġiment għalina l-koll bħala nsara. Nuru l-ferħ tagħna f'dan il-jum bis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija. L-għodwa tajba. Illum 15 ta' Awwissu, festa ta' Omna Marija mtella s-sema. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Ċarls Xikluna mill-Bażilika Minuri ta' Santa Marija fil-Mosta. Illum fil-festa tagħha nitħolbu lill-Omna Marija tallimna ngħixu dak li l-mulej irid minna sabiex meta jasal il-waqt tagħna bħala aħna jkollna l-istess twelid glorjuż fis-sema. Inqumu bil-wieqfa.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti nar fuħtijietna ħalli nħejju ruħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa biex nirċievu il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja fl-aħħar tal-quddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għdimt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Għat-talbu l-merti tal-Imqazza Verġni Marija mtella s-sema, tal-Apostli San Pietru, San Pawl u tal-Qaddisin kollha. Alla ħanin li jista' kollox jagħtikom żmien ta' penitenza vera li tħalli frott kotran, qalb dejjem sobina u ħerqana għal konverżjoni u perseveranza f'kull emil tajjeb. Jaħfrilkom dnubietkom u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem. Amen.
excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħu bil-ġisem lil Verġni bla teba Marija Omm Ibnek. Għamel li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistoqilna sehem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju tal-Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fit-tqala u bdiet tajjad bl-uġigħ tal-ħlas u dbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir mill-lewn in-nar b'7 tirjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lill-art. U d-dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lill-bina jibilgħu. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert hemmhekk fejn għandha post imħejji minn Alla. U smajt leħen qawwi mis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta ta' Kristu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Flemintek is-sultana fid-daw tal-glorja. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-daw tal-glorja. U li tis-sultan jiġu jilqgħu. Binti ħares u għati widen, insanni sekul dar missirek. Flemintek is-sultana fid-daw tal-glorja. Jixxenna is-sultana l-ġmil Xebbit jiġu bana ta' ferħu għajat, jitlu fil-palazz ta' sultan. Flemintek is-sultana fid-daw tal-glorja.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlo Apostlu lil Korintin. Ħuti. Meta dak li jmut jilbes l-immoralità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Inbelet il-mewt fir-rebbija. Fejni ja mewt ir-rebbija tiegħek? Fejni ja mewt in-neggieża tiegħek? In-neggieża tal-mewt id-dnub u l-qawwa tad-dnub il-liġi. Nizzuħar lill-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajn lil Alla.
Il-mulej ma'kom. ومياك وكل Għari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret tħaffef lejn oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elizabetta. Malli Elizabetta semet il-Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elizabetta mtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, ma li smajt fudnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel li sejjaħ li ħinja, għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u Lonja batom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wieħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elizabetta għal xi 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Jitifħi lilek Kristu. Il-Vanġelu li ħadna kemm smajna jibda bi vjaġġ ta' Marija. L-Anġlu Gabriel għadu kemm ħabbrila li kellha ssir Alla. U hi tfajla rżina żagħżugħa marbuta mal-imħabba kbira għall poplu tagħha, l-poplu Ludi, tgħid lill-qaddej ta' Alla l-Anġlu Gabriel: hawn jiena l-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kelmtek. Mimlija bil-ferħ li ġej mill-Ispirtu qaddis ta' Alla, mimlija bl-imħabba magħmul bniedem fil-ġuf tagħha, imtaqla bl-għejdut tan-nies bis-suspett ta' Giuseppi, li mnebbaħ mill-qaddej mill-Anġlu ta' Alla jilqaħħa. Mimlija b'daw l-esperjenzi kollha, sitna Marja tilqa s-sinjal li natala li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun u tħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija biex tiltaqa' ma' Elizabetta l-qariba tagħha li kienet diġà fis-siċċar ta' tqala tagħha.
Aħna uninaqdu mal-Papa Franġisku mar-rida tiegħu li l-Knisja issegwi l-mixja tagħha flimkien dan il-proċess sinodali. Ejjew nitolbu lil Sitna Marija tnebbaħna xi ġifieri tmur tħaffef lejn il-għoljiet. Ejjew fil-paġni tal-Vanġelu nsibu l-vjaġġi li Marija għamlet nissieħbu magħha u magħna. Wara l-esperjenza ta' Għajn Karem fejn għadet viċin il-qariba tagħha għal 3 xhur sakemm twildet it-tarbija li semmiet Ġwanni għax Alla tassew ħanin u l-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. Hija marret lura Nażaret, il-vjaġġ li nsibu huwa dak li jikkmanda l-Imperatur Awgustu li kulħadd fi żmien iċ-ċensiment irid imur lejn belt ir-razza tiegħu. U Ġuseppi ta' Nażaret mid-dar ta' David jieħu lil Marija imtaqla fil-ġuf bina lejn Betlem. Dan il-vjaġġ li jara t-twelid ta' Sidna f'belt iffullata ma jkunx hemm posta lihom fil-lukanda u tfisqi u tqiegħed lil bina f'maxtura. Tippreżentah Ġerusalemm u tagħmel il-vjaġġ lejn it-Tempju tal-Mulej għax il-Mulej jidħol fit-Tempju tiegħu. U għalkemm tippreżenta fit-Tempju flimkien ma' żewġa Ġuseppi l-offerta tal-fqar, pargamim jew żewġ tibċiċen hija qed iġġorr fi ħdana il-ħaruf talla bla teba li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Sitna Marija tal-vjaġġ lejn Betlem, Sitna Marija, Santa Marija tal-vjaġġ lejn Ġerusalemm. Għallimna nofru lil Mulej mill-faqar tagħna dak kollu li aħna biex il-Mulej jitrasformana. Il-vjaġġ li jmiss huwa vjaġġ ta' durur, il-vjaġġ minn Betlem għall-eżilju fl-Eġittu. Marija u Ġuseppi jafu xi ġifieri tkun meddet bil-qtil ta' xi ħadd għażiż. Erodi qed ifittex it-tarbija biex joqtolha, u mur fl-art tal-Eġittu. U Marija u Ġuseppi jagħmlu din il-mixja ta' min avdat b'teżor kbir imma wkoll avdat bir-responsabbiltà li jħarsu. Sitna Marija fil-vjaġġ lejn l-eżilju għallimna ma naqtgħux qalbna bid-diffikultajiet tal-ħajja għax il-ħajja inżul u tlajja. Għallimna ma nitwerrux quddiem il-persekuzzjonijiet, quddiem it-theddid. Għallimna nifmu li inti afdajtinna lil xulxin fidejn xulxin. Lura lejn Nażaret, Marija u Ġuseppi ma joħorġux wisq minn din il-fost ta' talb, ta' silenzju, ta' kompassjoni, ta' tenerezza u ta' viċinanza. Bħala lut osservanti jmorru lejn Ġerusalemm kull sena u ta' 12 sena jagħmlu hekk ukoll ma' binhom Ġesu li jintilef. Immaġinaw il-vjaġġ ta' Marija u Ġuseppi ifittxu lil Ġesu u ma jafux fejn qiegħed. Santa Marija tal-vjaġġ lejn Ġerusalemm b'qalbek meqsuma hekk qaltlu missierek u jien b'qalbna maqsuma qegħdin infittxuk. Santa Marija
b'qalbek maqsuma fit-tfittxija għatina l-grazzja li aħna nfittxu l-mulej anke fid-dlam tal-ħajja, anke fil-mart, anke fit-telfa tal-irżiż tagħna. Għamel li t-telfa tagħna tinbidel fil-ferħ tas-sejba ta' Ġesu. Ġesu li jgħidilna ma kontux tafu li jiena rrid inkun f'dar missieri. Il-vjaġġ lura lejn Nażaret huwa l-vjaġġ tal-obbedjenza ta' Ġesu. Santa Marija, fakkarna kemm rispett urik Ġesu, kemm obbedjenza wera lilek u lil Ġuseppi. Il-vjaġġ li nsibu fil-Vanġelu ta' San Ġwan huwa l-vjaġġ għat-tieġ ta' Kana. Marija mistiedna l-tieġ u magħha mistieden Ġesu li ġor miegħu id-dixxipli tiegħu. Immaġinaw ikollok għat-tieġ mistednin lil Marija u lil tifel tagħha Ġesu. Nafu x'ġara f'Kana. Ejjew nitolbuha lil Sittna Marija tal-vjaġġ lejn Kana li tieħu ħsieb in-nuqqasijiet tagħna. Tinduna meta jonqsilna l-inbit. Ejjew nisimgħu il-vuċi tagħha tgħid lil qaddejja għamlu dak li jgħidilkom hu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. U jalla l-ilma fqir tal-purifikazzjoni jinbidel f'inbit il-ferħ tal-abbundanza, tal-grazzja u tal-maħfra. Rat li t-tifel tagħha jitlaq mid-dar biex jagħmel ir-rieda ta' missieru. Ħallija armla tiddependi mis-solidarjetà tal-familja estiża tal-qraba tagħha, taħuta subien u bniet, il-kuġini tagħha, il-qraba tagħha. Imma meta minn Kafarnawm fejn Ġesu beda jgħallem u jagħmel mirakli, taslilha l-kelma li mhux f'postu ma xi qraba tmur tfittex il-bina. Sittna Marija tal-vjaġġ lejn Kafarnawm ansjuża x'sar minn ibnek li qed jgħidu li tilef moħħu. Għallimna li ma nkunux weħidna fil-momenti tat-tensjoni u tal-umiljazzjoni tal-mart mentali. U tisma' li l-bina mhux biss ifakkar li hija ommu fin-natura tagħna l-bnedmin, imma ommu u oħtu fl-ubbidjenza lejn il-kelma ta' Alla. Immaġinaw lil Madonna fil-vjaġġ lura minn Kafarnawm lejn Nażaret tifhem li l-iben tagħha għandu familja ġdida, mibnija fuq l-ubbidjenza lejn Alla, fuq il-fatt li mill-kliem tgħaddi għall-fatti, għax aħna nafu li bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti. Wara ftit snin niltaqgħu magħha lura Ġerusalemm. Tfittex il-bina arrestat, akkużat, ittorturat, flagellat, inkurunat bix-xewk u tiltaqa' miegħu fit-triq tal-umiljazzjoni, fit-triq tal-kundanna, fit-triq tad-dlam. Fir-raba' misteru tal-Via Crucis mhux dan infakru il-laqa ta' Ġesu ma' ommu. Immaġinaw il-ħarsa tal-omm dik it-triq tagħha u ta' bina. Ħarsa ta' qalb maqsuma, imma ħarsa li tinfet il-qalb ta' Ġesu bit-tama u bil-kuraġġ. Għax jekk kien hemm xi ħadd li jaf min hu Ġesu, kienet hi. Jekk kien hemm xi ħadd li kellu fiduċja fih, kienet hi. Jekk kien hemm xi ħadd li kien jaf li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun, kienet hi. Il-Vanġelu ma jgħidilna xejn dwar ġara
minn dik il-laqa sakemm Ġesu wasal fuq l-olja tal-Kalvarju, imma jgħidulna li kienet hemm wieqfa taħt is-salib. L-ommijiet jistgħu jifhmu x'jiġifieri tkun qrib ibnek ikkundannat għal mewt. Edha hemm inti tisma' l-kliem iebes, it-tajjir, is-suffjett. U dak kollu li jingħat lil-ibnek jinfet il-qalb tiegħek. Il-qalb tiegħek tinfiteb, tinfinen. Sejf id-dulur, o Marija, ħdejn is-salib ta' ibnek. Immaġinaw il-vjaġġ ta' Marija lejn il-qabar ta' Bina. U tara l-ġebla titgerbeb u tal-ila il-vista ta' Bina mill-ħarsa ħanina tagħha. X'kienu s-sentimenti ta' Marija bejn il-ġimgħa l-kbira u sibt il-Għid? Il-qaddisin bħal il-maħbub tagħna San Ġorġ Preka, dak li sejjaħ l-eżerċizzju ta' San Gabriel tal-Addororata, jipprova jimmaġina s-sentimenti ta' Marija dak il-lejl ta' swit il-qalb, dak il-lejl ta' dulur, dak il-lejl ta' dmuħ, ta' umiljazzjoni. Il-Papa Qaddis San Ġwan Pawlu II jgħidilna li l-ewwel laqgħa ta' Ġesu irxoxt x'aktarx kienet ma' ommu. Il-Vanġelu jgħidilna fuq il-laqgħa ta' Ġesu ma' Marija Maddalena, man-nisa twajba, mad-dixxipli tiegħu. Il-laqgħa ta' Ġesu ma' ommu Marija hija mistura. Dak labex ħelu ta' intimità bejn l-iben u l-om. Imma Marija hija mal-Knisja, mal-familja ta' Ġesu, hija preżenti fil-misteru tal-absi ta' tluħ is-sema tal-mulej. Hija mal-Knisja f'Ġerusalem fil-kamra ta' fuq, tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. U hija wkoll titlob biex fuq kull wieħed minna jinżel il-faraġ tal-Ispiritu Qaddis tal-mulej. Illum qegħdin niċċelebraw il-vjaġġ tal-aħħar ta' Sittna Marija. Fil-Vanġeli m'għandniex informazzjoni dwar il-mewt ta' Marija u tluħ tagħha fis-sema. Id-devozzjoni u l-fidi tal-poplu Nisrani tixed sa mill-eqdem żminijiet il-fidi tal-Knisja ta' Ġerusalem lill-qabar li fiha qiegħed il-katavru ta' Marija wara ftit jiem instab vojt. Tradizzjoni oħra li tipprova tispjega il-ħelsien ta' Marija mit-taħsir tal-mewt tgħid li mill-qabar ta' Marija kienet toħroġ fwieħa li taxqek. Aħna nafu li l-oqbra tagħna u tal-eżistana m'għandhomx fwieħa xjagħtu. Imma l-qabar mimli ħlewwa fwieħa ta' Marija huwa sinjal tar-rebħa tal-umanità fuq il-mewt fi Kristu, ma' Kristu u permezz ta' Kristu. Hija intażlet bħala sinjal għalina biex fit-triq li aħna nimxu f'din l-art ma ninsewx li d-destinazzjoni mhuwiex il-qabar imma l-ġenna. Il-ġenna fejn kull wieħed u waħda minna għandna post merfuħ. Ejjew nitolbu ma' Sittna Marija llum it-talba ħelwa li tallimna ngħidulu l-mulej tħallini qatt ninfired minnek. Tħallini qatt ninfired minnek. O Marija, inti u tgħaddi minn din id-dinja għall-istat tal-glorja li fiha tinsab. Iġbidna lejk bil-fwieħa tal-umiltà tiegħek, tal-ubbidjenza tiegħek,
tal-ħarsa ħanina tiegħek. Il-poplu Malti bir-raġun din is-sena mhux biss ifakkar it-80 sena minn mument diffiċli fl-istorja tiegħu. Imma wkoll żewġ avvenimenti li l-konvinzjoni ġenwina tal-poplu tagħna torbothom mal-interċessjoni qawwija ta' Sittna Marija. Fid-9 ta' April 1942 dan it-tempju ġie milqut. Il-persważjoni mhux biss tal-Mostin, imma tal-poplu tagħna. Hija dakinhar dan it-tempju nħeles bil-ħarsien ta' Marija. U bħallum 80 sena fil-port il-kbir il-Maltin inġabru ħerqanin biex jibdew jieħdu mod sew għalkemm kien minn hemm iprofetta ruħu għax aħna Maltin dejjem nibqgħux minn dak li kien il-frott ta' ħidma kbira tal-alleati biex iwaslunna dak li kellna bżonn biex ma mmutux bil-ġuħ. Bir-raġun Operation Pedestal saret il-konvoj ta' Santa Marija. Illum nirringrazzjaw il-Alla tal-li Marija biċċaru rietna li timxi magħna, tħarisna. Illum l-għadu minnu fejn qiegħed. Kulħadd jagħmel eżami tal-kuxjenza fuq din id-domanda. X'ħarsien għandna bżonn? Liemu dragun li jissemma fl-ewwel qari tal-lum għassa biex jibla il-wilt tal-Knisja, il-wilt ta' Marija. Liemu aħna ma liema parti qegħdin. Ejjew nitolbu l-Marija tkompli tħarisna, tmexxina fit-triq flimkien magħha. Santa Marija ta' triq tagħna u tiegħek, għallimna nimxu flimkien ma' Ġesu. Viva Santa Marija! Jina nemmen falla wieħed il-mistier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-missier bl-interċessjoni qawwija ta' Omna Marija imtella s-sema. Ver Petern, inta għażilt li l-Verġini Marija tammar fija bħala farka li ma titħassarx.
ħares li l-Knisja tiegħek minn tul taħsir tad-dinja biex tidher dejjem quddiemek kollha ġimiel u żbuħija. Tidħol għalina qudiemek mulej il-Verġni Marija. Salvatur tad-dinja, inti żejjent lill-Verġni Marija bil-kuruna tas-Sultana tas-Sema. Għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem fil-għena tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin. Tidħol għalina qudiemek mulej il-Verġni Marija. Sultana tas-Slaten, inti rrid li ommok Marija tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħu bil-ġisem. Atina li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Tidħol għalina qudiemek mulej il-Verġni Marija. Missier Qaddis, int li għamiltna l-koll u lidek u waħrba ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu, għejn l-mexxejja tal-popli biex jażlu triq ta' dialogu, tal-ġustizzja u l-paċi fir relazzjonijiet tagħhom ma' xulxin. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek mulej il-Verġni Marija. Mulej Ġesu, nitolbuk għal dawk li qegħdin jisofru dbatija minħabba fismek biex tagħtihom il-qawwa u l-kuraġġ ħalli jibqgħu sħaħ fil-fidi tagħhom u jaħfru lil min qiegħed jippersegwuthom. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek mulej il-Verġni Marija. Mulej, inresqulek it-talb tal-komunità tagħna għaliex aħna konvinti li bl-interċessjoni tal-Verġini Marija naqalaw dak li hu taġit għalina. Nitolbu. Tidħol għalina qudiemek mulej il-Verġni Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-waqt l-offertorju se jitkanta l-innu il-qadan il-ħobs.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jila għal-mulej minn idejk il-sakrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għat-iġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħek. Titlaq quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel il-Verġni mqadsa Marija mtella fis-sema, tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Omm Alla ġiet imtella fis-sema. Bħala bidu u xbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li qed tidher fiha. U bekk isaret ġbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għall poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax kif kien xieraq, ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu ma' tajja tal-anġli u b'ferħbir infaħruk u ngħidulek.
Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, rattil ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-isqof li qed jgħinni Joseph, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll li tolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex li tiġri iżda eħlisna mid-denju. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denju. Għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet,
Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Għal-waqt it-qarbin se jitkanta l-innu O Salutaris Ostia ta' Carlo Diacono.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Għatina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Marija mtella fis-sema ħalli naslu fil-glorja tal-qawmin għall-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. Minn fuq il-santi illi tqasmulna ngħidu flimkien malajr it-talba lil Marija Santisma imtella s-sema. Verġni Marija, meħuda fil-glorja bil-ġisem u bil-ruħ. Intet l-qaddejja fit-tiġ ta' Kana biex jagħmlu kull ma jgħidilkom Ġesu ibnek. Allimna ġurnata b'ġurnata kif inwettqu dan il-kmand tiegħek biex bħalek nagħmlu minn ħajjitna fuq din l-ard mixja lejn is-sema pajjiżna fejn insiru aħna wkoll ħolqien ġdid fi Kristu ibnek. Għal-glorja ta' Alla l-Missier, fl-Ispirtu li qadsek. Amen. Missierna fi Kristu Charles, għal-grazzja ta' Alla u tas-sede apostolika, Arċisqof tal-Knisja Qaddisa li f'Malta, fissem il-qdusija tiegħu il-Papa, jagħti lil kull min jinsab preżenti li unidem u u tqarben il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu għalhekk lill-Alla għall-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku u għall-Isqof tagħna Charles, għal-omna l-Knisja mqazza u fittxu li timxu dejjem f'xirka sħiħa magħha b'ħajja qaddisa. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbaxxu rasna ħalli nirċievu il-barka ta' Alla. Ikun imbirek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-art. Bl-interċessjoni tal-Apostli San Pietru u San Pawl, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.
Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum fil-festa ta' Santa Marija mill-Bażilika tal-Mosta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta biex tkompli tagħti s-sapport tagħha lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisjadotenti/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Yeah.